Każ ieħor ta' rappurtat swat fuq pazjenti minn min suppost jieħu ħsiebhom. Wara li fl-aħħar ġimgħat feġġew każi ta' swat fuq anzjani f'San Vincenz de Paul, dal-istazzjon informat li fl-aħħar jimseħħ każ ieħor ta' swat darba fl-Isptar Monte Carmeli u l-Pulizija qed tinvestiga l-każ. Jirriżulta li mara ta' 40 sena pazjenta fl-Isptar Monte Carmeli sofrit grif f'wiċċha u tbenġil f'idejha. F'mumenti ma' dan l-istazzjon omm il-mara rrakkuntat x'ġara u l-istat li fija sabet lil binta. Kirfura kollu, tbenġil bil-fidejja u fuq il-fajl tagħha in-nies kitbitilha li iġġieldu żewġ irġiel għaru tkun bil-pinnu li insa titolli tferreġ irġiel. U qalet ċaba minn raġel imbagħad. Qalet għax jiena it-taħwit li hemmhekk ma nafx jiena. Intant l-awtoritajiet responsabbli fl-isptar taw verżjonijiet kontrastanti ta' kif din il-mara spiċċat f'dawn il-ġrieħi. Il-ġenituri tagħha qalulhom li l-ewwel sofrit il-ġrieħi għax marret tferraq żewġ pazjenti irġiel li kienu qed jiġġieldu. Imbagħad inbidlet il-verżjoni u qalulhom li l-grif wiċċa għamlitu istess lilha nnifisha. It-tifla qed mhux vera. Qed jgħidilha tiġi mbagħad ġifieri lill-kap tagħhom qedilha qgħidilha tiġi ħannara x'għamlitilha t-tifla. Għalt li dik ġilfitu wiċċa bidu jifella għandha twal. Mentru mhux vera, t-tifla mhux fidila. Il-bieraħ stess il-ġenituri għamlu rapport dwar dak li ġara lill-Pulizija li qed tinvestiga l-każ. Dak kien konfermat ukoll ma' dan l-istazzjon minn kelliema għall-Korp tal-Pulizija.